Il-membru tal-Parlament Ewropew David Casa ħareġ jgħajjar lill-Prim Ministru Giddieb dan wara li fil-programm dissett il-Prim Ministru spjega kif meta fl-2012 kien hemm in-nomina ta' Antonio Borg għall-Kummissarju Ewropew, il-Partit Laburista kien għamel minn kollox biex jassigura li n-nomina Maltija tikseb l-appoġġ meħtieġ. Fatt magħruf, iżda minkejja dan, fi stqarrija Casa qal li l-Partit Laburista prova jimmina l-kandidatura ta' Antonio Borg ma' kull okkażjoni. Iżda lil David Casa gidbu Antonio Borg innifsu u, ironikament, anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Meta Antonio Borg kien approvat, ir-ringrazzjamenti tiegħu kienu ċari. Nista' ngħid li kien ta' sodisfazzjon kbira li għax meta dak se jivota kontra, jivota kontra u maġġoranza assoluta ta' mill-vot naħseb li hija xi ħaġa importanti dovuta wkoll għall-ħidma tas-sitt membri parlamentari Ewropej li nsemmihom bisimhom ġifieri Louis Grech, Jonathan Montalto, Joseph Kuxkir, il-professur Ibrahim Kluna. Sansitra kien ikkonfermat l-appoġġ ta' Joseph Muscat dakinhar kap tal-Oppożizzjoni. Il-nomina tiegħek kienet issapportjata sostenuta miż-żewġ partiti politiċi, ġifieri mill-Prim Ministru u kif ukoll mill-kap tal-Oppożizzjoni. Sabien għenu ħafna sabiex ġibna dan ir-riżultat illi jiena wkoll ma stennejtux. Dakinhar anke Simon Busuttil kien ikkonferma li d-dikjerazzjoni ta' Casa illum mhix minnha. U rebħet ukoll l-Għaqda Nazzjonali Maltija, delegazzjoni Maltija, is-sitta li aħna konna favur u għamilna l-istajna biex inġibu il-kulħadd favur. U vera li l-Grupp Soċjalista l-biraħ fil-għaxija fl-aħħar ħa pożizzjoni aktar kontra, imma jiena nsellem u pubblikament nirringrazzja lin-nies bħal Louis Grech li ħadmu ħafna biex wasalna għal-riżultat tal-lum. Il-Partit Laburista reaġixxa d-dikjerazzjoni ta' Casa permezz ta' stqarrija u qal li dak dokumentat juri li f'dan il-każ huwa David Casa il-Giddieb.